Il-Ministeru tal-Internu tas-Saħħa dejjin b'ħidma biex jifformulaw liġi ġdida biex id-drogi sintetiċi kollha jsiru legali. Dan biex fost oħrajn tkompli tiġi indirizzata droga fil-ħabs. U mifhum li fl-aħħar snin kienet qed tidħol fil-ħabs droga sintetika li ma kienitx illegali u minħabba fekk il-pulizija ma setgħetx tieħu passi kontra l-individu. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġew promossi ħames fiżjali tal-ħabs, il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali qal li liġi tagħmel parti minn bidla aktar wiesa li se tkun qed issir fil-ħabs, qal li fil-ġimgħat li ġejjin se tidħol bidla fl-amministrazzjoni, l-infrastruttura u fil-mod ta' kif issir id-dixxplina fil-ħabs. Dr. Farrugia ħabbar it-tħul ta' scanners illi se jaqtaw dawk magħrufa bħala strip searches, għalli dan it-tagħmir se jżid il-ġlieda kontra droga fil-ħabs u qal ukoll il-Faċilita Korrettiva se tibda titratta ma' priġunieri mirkuba mill-vizzju ta' droga sa mill-bidu tas-sentenza tagħhom u mhux fl-aħħar żmien tagħhom fil-ħabs. Meta jidħol resident ġewwa l-faċilità jkollu pjan. U jekk jkollu problema ta' droga, il-problema ta' droga tiġi indirizzata mhux qabel joħroġ fis-soċjetà, imma tiġi indirizzata kif jidħol fil-faċilità. Ħalli bekk inkunu nistgħu nkomplu intejbu ir-riabilitazzjoni vera tal-individwi. Dr. Farrugia qal li l-Gvern se jkompli jgħin biex isaħħaħ il-ħidma li qed twettaq il-Fondazzjoni Rise mal-qraba tal-priġunieri. Indirizzaw ukoll u nippruvaw intejbu s-sitwazzjoni tal-familjari tagħhom u tat-tfal tagħhom. Li ma rridux huwa illi t-tfal ta' daw ir-residenti jiffollowjaw dak illi jkun għamel missierhom jew ommhom. U allura rridu nippreparaw minn issa, rridu nilqgħu minn issa biex nimxu l-qudiem. Bidla li mistennija tidħol fis-seħħ hija fil-menu tal-ikel fejn il-priġunieri se jkollhom għażla ta' ikel minn fejn jażlu kull ġimagħtejn.